Jew kollox jew xejn. Dan il-video speċjalment għal kull min ma jridx itella bej 5 u 7 kilos fi żmien ta' festi kif jiġrilhom ħafna nies. Qabel xejn jiena Matteus Grasso, coach u xjentist tal-exercise minn New Better Life, u waħda mill-iktar affarijiet perikolużi illi nistgħu ngħidu jew li nistgħu qar minn hekk wara li ngħidu nagħmlu huwa li nirraġunaw illi jew nagħmel kollox sew jew inkella ma nagħmel xejn. Il-famuża issa nibda f'Jannar. Tatina dik il-mentalità pereżempju illi issa nagħmel li jiftilli nagħmel li jiġi merħba bih u mbagħad f'Jannar naħseb illi nibda. Fil-verità nkunu ċerti kemm inkunu ċerti qatt ma nistgħu nkunu 100% għax nafu anke ċirkostanzi tal-ħajja jistgħu iwasluna biex dak li nippjanaw ikollu bżonn jinbidel xi ftit. Mela millum stess, meta qed tara dal-video, kemm jekk ġejn il-festi tal-miliet jew forsi tal-Easter, jew il-festi tar-raħal tiegħek whatever huma x'inhuma, ħanitolbok illi inti żżomm f'moħħok illi x'nagħmlu bin-naqra li tagħmel differenza, mhux illi nagħmel kollox perfett jew inkella nagħmel kollox diżastru, irridu nsibu daqsxejn ta' kompromess. F'liema sens. Mela jekk pereżempju jiena għandi avveniment tal-miliet il-lejla sewwa, għandi għalfej illi matul il-ġurnata ukoll għax bħalissa huma żmien ta' festi pereżempju nibda nitħanżer minn filgħodu. Jew aħjar ngħid isma' lejla naf illi ħanieħu 4 drinks żejda, naf illi anke ħajkun hemm ikel illi mhux tas-soltu illi forsi m'hunix imdorri nieħdu meta jiena matul is-sena nkun qiegħed iffukat fuq li nitlef ix-xaħam u nittonja. Allura li ħanagħmlu illi jiena anzi matul il-ġurnata ħanoqgħod daqsxejn iktar ħafif biex il-lejla mbagħad inkun daqsxejn iktar guilt free kif jgħidu bl-Ingliż. Mela dak id-drink żejjed nieħdu dawk it-tnejn, 3-4 drink żejda, tajjeb, bħal dejjem ovvjament ma nsuqux wara li nkunu xrobna. Ibakka fejn jidħol l-ikel, jekk jiena naf illi matul il-ġurnata kont ħafif, jekk jiena naf illi anke matul is-sena ħafna midrabi nagħmel l-affarijiet li huma tajbin, mela naffordja illi jiena nikol dik xi ħaġa żejda, mhux imur xi avveniment u noqgħod bidi marbutin. Again, mhux kollox jew xejn. L-istess ħaġa fejn jidħol l-exercise, mela ironikament l-iktar żmien illi aħna ħanibbenefikaw u l-aktar żmien illi ħangawdu mill-benefiċċji tal-exercise huma fi żmienijiet li aħna qed nieklu żejjed. Għaliex? Għax jekk jiena qed nikol aktar milli għandi bżonn, mela worth it u mela ħafna iktar jagħmel sens illi jiena naħraq iktar kaloriji. Mela jekk qed nikol aktar, l-aħjar naħraq aktar mhux hekk? Da ma jfissirx illi naqqal xi żebbuġa żejra mingħand in-nanna ta' u ħammur nagħmel il-push-ups biex naħraq dik iż-żebbuġa. Ma rridux fissazzjonijiet u ma rridux kastigi. Importanti immens għax ukoll dak huwa estrem. Imma li qed ngħidu huwa illi hemm ċertu nies li pereżempju jgħidu fi żmien il-festi ma nagħmilx training. Naħseb l-aktar żmien li ħad ibbenefika mit-training għal raġunijiet li qed ngħid huwa fl-aktar żmien illi qed tiekol. Mhux hekk għax hekk aħna rridu li ma nżidux daw il-5-7 kilos kif hawn min iżid fi żmien pereżempju tal-miliet. Irridu naraw illi għad hemm sistema illi b'mod konsistenti aħna biha qed naħarqu l-kaloriji żejda. Maħniex inġemmaw max-xaħam illi forsi kellna diġà, jew ma rridux inżidu mal-ftit jew ħafna xaħam illi għandna s'issa, mhux hekk? U anka din il-ħaġa tax, naturalment anka fi żmien il-festi huma ħafna diskorsi fuq l-ikel u fuq ix-xorb. Irridu niftakru illi anka l-kunċett ta' jew kollox jew xejn ma joċċa l kulħadd fis-sens. Mela jiena nista' ngħid isma' tafx sib tajjeb il-fasting, imma ma jfissirx illi jotta l kulħadd jew għal ħadd. Jew inkella min jgħidlek jiena sibtni tajjeb low carbohydrate jew inkella keto diet. Ma jfissirx li dak li ħadem miegħi ħajaħdem ma' kulħadd, ma jfissirx dak li huwa komdu għalija huwa komdu għal kulħadd. Dan nistgħu nsemgħu anke fuq ċertu tipi ta' mediċini. Tajjeb m'għandix għalfejn noqgħod tidħol f'kontroversji imma taf inti li kien hemm żminijiet li pereżempju kienu jgħidulna suppost kulħadd jieħu dik it-tali mediċina. Naħseb ta' falxi xed ngħidlek ftit ta' snin ilu, m'hemmx blanket statements la hija tajba għal kulħadd u laqqas mija tajba għal ħadd, hemm min ibbenefikat u dik hemm min għamlet ħsara anke jekk ħaseb li ħadd tagħmillu l-ġid, hemm min illi kellu bżonn joħodha anke fuq parir ta' tabib, hemm min illi ġeluh joħodha avolja tabib tiegħu qallu aħjar ma toħodix, so on and so forth. Mela jekk xejn għall-inqas minn dik il-ħsara kollha li se saret dawk iż-żminijiet ejjew nindunaw illi m'hemmx one size fits all, anke pereżempju xi ħaxix bħal brokkoli. Taf li hemm kundizzjonijiet illi minħabba fih dak li jkun ma jistax jieħu brokkoli, issa jekk hawn ħaxix li huwa mimli ilma, mimli vitamina C u mimli ġejt ieħor huwa l-brokkoli imma xorta ma joċċa l kulħadd. Mela anka aħna u nitkellmu man-nies, apparti l-aktar li jottu ovvjament x'namlu, aktar milli x'ngħidu, ejjew inżommu f'moħħna
li dak li nagħmlu aħna mhux neċessarjament huwa l-aħjar għal xi ħadd ieħor. Aħna pereżempju l-membri tagħna New Better Life jiġu jagħmlu group sessions f'ambjent ta' nies, imma nafu wkoll li mhijiex kosti ta' kulħadd hemm min jippreferi jmur jom għal-mod tal-kelma. Mela ejja nżommuha f'moħħna di mhux fi żminijiet ta' festivals, iżda fi żminijiet oħrajn ukoll. La semmin naqra l-group sessions, aħna New Better Life importanti ħafna nibqgħu għaddejjin ovvjament anke fi żmien il-milied għax ħanerġa' ngħid nafu kemm huwa żmien importanti. Terġgħu tajt ħafna min-nies ikollhom daqsxejn iktar free time, allura aktar jistgħu jibbenefikaw mill-fatt li jagħmlu l-exercise, fil-fatt aħna nkunu biżi mhux ħażin anke fi żmien il-milied għall-grazzja t'Alla, fejn hemmhekk aħna maħniex ħanajdu isma' issa ħanagħmlu triplu ta' training. Jew issa pereżempju ħanagħmlu xi dieta li hija detox biex dak li tikol fil-għaxija mbagħad dal-bullshit, alright? Ħanagħmlu affarijiet li huma konsistenti xorta, ħankunu qed nixxerjaw anke kotba tar-riċetti illi dak li jkun forsi anke ħajġib in-nies id-dar ikollhom daqsxejn tema tal-milied, imma fl-istess ħin mhux bruxmata isa vendikazzjoni ta' kaloriji miżjudin balla butiru, balla zokkor, isa vendikazzjoni. Għax qisu l-aħħar tad-dinja tajjeb imma ħajkunu riċetti illi waqt li ħajkunu tajbin fit-toma ħajjeħdu consideration illi aħna għandna targets illi nżidu t-toning u li biżmien inkomplu nimmaneġġjaw il-weight. U anka f'daw iż-żminijiet ħajibqa' jkun hemm anke l-għajnuna tad-dietitian illi tagħmel il-pjan tal-ikel personali. Mela dak li jkun għandu pjan tal-ikel ma xiex ħajimxi ibbażat fuq li ma ikel jippreferi kemm jiżen, kemm għandu żmien, it-tip ta' xogħol li jagħmel, it-tip ta' exercise li jagħmel avolli ovvjament il-membri jagħmlu exercise simili, però mhux ta' kulħadd l-istess intensità, min għadu jibda, min ilu jiġi xi ftit jew wisq, u li jkollna komuni bejnietna jkun illi kollha kemm aħna il-primary target tagħna ikun li naħarqu x-xaħam, inżidu t-toning, innaqsu l-istress, anka nitjiebu fl-effiċjenza u fil-performance tagħna anka fil-karriera, illi aktar nkunu hemm tal-familja xi jkollna aktar enerġija u aktar pożittività. So on and so forth, mela ħafna affarijiet li huma komuni bejnietna, però id-dietitian ħad tkun f'kuntatt magħna dirett one to one għal raġuni illi l-bżonnijiet tiegħi mhumiex il-bżonnijiet ta' ħadd ieħor, il-gosti tiegħi mhumiex il-gosti ta' ħadd ieħor. U allura importanti illi kif aħna nitkellmu anke wara s-sessions jew qabel is-sessions mal-coaches tal-exercise dwar l-exercise, ħanitkellmu anke mad-dietitian fejn jitlu dak kollu li hu relatat mal-ikel. U għax jkollha background mediku, anka minn minna jkollu xi kundizzjonijiet mediċi u xi mediċini kif daw anka jaffettwaw jew ma jaffettwawx l-ammonti u t-tip ta' ikel illi għandna bżonn. Għaldaqstant, ħanappellalek illi apparti li tkompli segwi dal-videos, ħanitolbok tagħmel anke like u share għax matul iż-żminijiet li ġejjin ħanibqgħu nixxerjaw videos ta' dan it-tip biex inkomplu nagħmlu l-ġid tajjeb. U jekk taħseb nistgħu ngħinuk lilek qabel ma nkunu anke full app, kemm tidħol fuq www.anbl.mt/questions. Hemmhekk ħansiruna fuq. Ħajibda jkollna idea ċara jekk inti intix tajdejna jew jekk qalbidu x'aħjar nirreferu kan xi professjonist ieħor differenti skont il-każ partikolari xi jkun. Jekk inkunu nistgħu ngħinuk naturalment, insemmulek l-options li inti għandek minn fejn tista' tagħżel, ħatażel xi ħaġa inti ħalli flimkien nibdew nagħmlu il-passi il qudiem jekk il-bambin irid dejjem. Nawguralek ħafna saħħa, ħafna ġid u li jkollok bżonn ngħidli. Niltaqgħu.